Kollox jinsab lest biex il-ħadd f'dar il-Mediterran għal konferenzi fil-Belt Valletta tingħalaq il-konferenza ġenerali bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela fl-10:30 ta' filgħodu. Konferenza bit-tema Nsaħħu Malta tagħna li fiha ttellew sensiela ta' attivitajiet li marru fid-distretti elettorali kollha fejn il-Partit Laburista spjega iżda fuq kollox sema'. Il-konferenza offriet ukoll spazju workshops għall-attivisti tal-Partit Laburista biex ikollhom sem ċentrali fit-tfassil tal-politika tal-partit iżda wkoll spazju lis soċjetà b'mod ġenerali. News tkellem mas-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista, il-Perit William Lewis, fejn elenka diversi attivitajiet li saru f'dawn l-aħħar jiem. Morna nżuru postijiet differenti fosthom il-bdiewa, l-anzjani. U minn hemmhekk ukoll il-Partit Laburista kompla jisma' biex minn hemmhekk aħna nkomplu nħejju l-policies biex il-Gvern iktar il qudiem ikun jista' jagħtwhom. Intant tal-attività tal-ħadd li se tkun qed tagħlaq il-konferenza ġenerali u mistieden kulħadd u l-Partit Laburista qiegħed ukoll joffri servizz ta' park and ride b'xejn minn quddiem il-lukanda Fenixja fil-Furjana għal dar il-Mediterran għal konferenzi fil-Belt Valletta mid-9:15 sal-10:15 ta' filgħodu. Dan is-servizz ta' park and ride se jkun provdut wara l-istess attività. Minħabba l-problema ta' parkeġġ li hemm fejn dar il-Mediterran sibna għal dan il-fattur ukoll u ħankun qed noħolqu park and ride minn fejn il-Fenixja Hotel fil-Furjana. Għamilni hemmhekk biex minħabba apparti li hemm numru ta' postijiet fejn tista' tipparki hemmhekk anke ħanolħu nilħqu l dawk illi ħajġu bit-trasport pubbliku. Dan is-servizz ħajibda minn kmieni filgħodu qabel il-konferenza li tibda fl-10:30 ta' filgħodu. Kull min jattendi se jkollu mhux biss l-opportunità li jiltaqa' mal-Prim Ministru Roberta Bela u mal-amministrazzjoni tal-partit iżda wkoll jikkontribwixxi u jgħin lill-Partit Laburista sabiex jibqa' jixpruna l-bidla għall-aħjar fil-pajjiż.